Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-Għodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu, nagħtikom l-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Kemm grazzja kbira li anki dal-għodu nistgħu ikollna lil Ġesu magħna permezz ta' din il-Quddisa. Fil-kelma li se nisimgħu fl-Ewkaristija li se nirċievu. U fil-preżenza ta' 2 u 3 aktar li Ġesu wedna li jkun preżenti fostna. Hija grazzja kbira li għandna l-Ġesu nistgħu ngawduh fil-ħajja tagħna u nibdew il-ġurnata miegħu. Jew niftħu qalbna għalih ħalli dan il-mument ikun ta' grazzja lina lkoll. Ngħidu grazzi lil Alla ta' dak kollu li jagħmel magħna fil-ħajja tagħna anki ta' din il-ġurnata ġdida li tagħna. Nitolbuh jgħinna ħalli ngħixu din il-ġurnata fil-grazzja tiegħu u fir-rieda tiegħu. U nitolbuh ukoll jgħadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, inti tajtna l-fidwa u għamiltna l-uliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tiba lejna l-uliet eżistijek biex aħna l-koll li nemmnu fi Kristu inkunu ħilsa tassew u niksbu il-wirt ta' dejjem. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lill-Kolossin. Ħuti, intom il-qajtu lil Kristu Ġesu il-mulej. Ejxu mela maqudin miegħu, niżlu eruqkom fih u ibnu l-ħajja tagħkom fuqu. Issaħħu fil-fidi kif tallimtu u ntlew bil-gratitudini. Qisu li ħadd ma jassarkom filosofija u kliem qarrieq u fieraħ skont dak li hu ġej mill-bnedmin, skont il-prinċipji tad-dinja u mhux ta' Kristu. Fih hemm tagħmmar il-milja sħiħa tad-divinità fil-ġisem. U intom maqudin kif intom miegħu għandkom sem mill-milja tiegħu u li hu r-ras tal-prinċipati u tas-setat kollha. Fih intom kontu ċirkonċisi, mhux bil-ċirkonċiżjoni bidejn il-bnedmin, imma biċ-ċirkonċiżjoni ta' Kristu li biha intom inżajtu mill-ġisem tad-dnub. Intfintu miegħu bil-magħmudija u rxuxtajtu miegħu permezz tal-fidi tagħkom
fil-qawwa ta' Alla li qajmu mill-imwiet. Kontu mejta minħabba dnubietkom u għax ma kellkomx ċirkonċiżjoni f'ġisimkom. Imma issa Alla ta'kom il-ħajja flimkien ma' Kristu, ħafrinna dnubietna kollha. Ħassar il-kont tad-dejn li kellna bl-obbligi li kien hemm kontrina. Neħħih min-nofs u samru mas-salib. Neżza il-prinċipati u s-setat u għamel wirja minnhom quddiem id-dinja u karkarhom warajh fit-trionfi tiegħu bi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej flimkien. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan u mbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kuljum irrid imbierkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Flimkien, twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma' għamel. Flimkien, twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Kull ma' għamil tinrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Flimkien, twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Jiena żilt lilkom jgħid il-mulej u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Mela darba fost l-oħrajn, Ġesu ħareġ lejn l-Olid biex jitlob u għadda l-lejl fit-talb mal-Alla. Meta sebaħ sejjaħ lejh id-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli. Xmun li semmih Pietru, Ħoħindri, Ġakbu, Ġwanni, Filippu, Bartolomew, Mattew, Tumas, Ġakbu ta' Alfew u Xmun l-imħeġġeġ, Ġuda tal-Iskarjota u Ġuda ta' Ġakbu, li mbagħad ukoll Ġuda l-Iskarjota it-tradieħ. Imbagħad niżel magħhom u waqaf fwita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u minn Ġerusalemm u mixtajta ta' Sir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mar tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispirti mnitsa kien ifieq u l-kotra kienet tfittex li tisimgħu għax minnu kienet toħroġ qawwa li jfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kemm interessanti li aħna hekk nipparteċipaw fil-quddies anki ta' kuljum. Illa xi grazzja kbira li niltaqgħu ma' Ġesu biex nisimgħu anki l-kelma tiegħu, nisimgħu dik il-kelma li tqawwilna qalbna. Llum għandna l-oġbitni lili ħafna hekk l-ewwel qari, San Pawl, li qed jistigana biex verament nikbru iktar fl-imħabba tagħna ta' Ġesu. Kemm sabiħ ħana ġara ewwel sentenzi. Intkom ilqajtu lil Kristu Ġesu l-mulej. Ejxu mela maqudin miegħu. Niżlu erokkom fih u ibnu il-ħajja tagħkom fuqu. Issaħħu fil-fidi kif tallimtu u mtlew bil-gratitudni. Kemm sabiħ. Jiena Ġesu jekk intqajt miegħu bħal ħafna nies oħra li ntaqa' magħhom aħna nagħmlu differenza bejn ir-relazzjonijiet li jkollna ħbieb, ġirien, ħafna nies fuq ix-xogħol. Però normalment mhux ma' kulħadd tibni l-istess tip ta' rapport, għax normalment anke minn meta tkun żgħir tifhem li jkun hemm pereżempju fost ħbieb fl-iskola 2 jew 3 li magħhom tiftaħ qalbek iktar, li magħhom tfittixhom iktar.
u l-istess tibqa' għaddej anki meta tixjieħ. Il għaliex ir-relazzjonijiet li inti tibni huma sbieħ daqskemm tfittixhom dak li jkun, daqskemm tagħmilha magħhom, tkun magħhom, tiftaħ qalbek magħhom, jiftu qalbhom miegħek. U hawnhekk San Pawl qed jipprova jgħinna kemm importanti li din l-esperjenza ta' Ġesu li fil-fatt il-Papa preżenti, Papa Franġisku, kien għalinna l-koll u stidinna sa minn meta beda l-pontifikat tiegħu. Għalinna nistidinkom il-koll kemm intkom, kull wieħed u waħda minnkom x'inhi l-kondizzjoni tagħkom li tagħmlu laqa personali ma' Ġesu. U hawnhekk San Pawl issa qed jgħidilna din il-laqa hemm bżonn li tkun verament personali. Jiġifieri tinżel fil-fond qal mhux tkun artifiċjali. Pereżempju jiena inħoss li ma tistax tibni rapport ma' Ġesu qudiesa nhar ta' ħadd. Jekk jien irid nibni relazzjoni ma' Ġesu, irid napprofondiha kuljum għax jien kuljum ngħix. U kuljum irid ikolli dan iċ-ċans li jiena nammira ħafna nies hekk kemm ili saċerdot li narhom regolari jiġu l-quddies kuljum. Il għaliex jifhmu li għandhom bżonn jiltaqgħu ma' Ġesu kuljum. Kemm hawn insara minna ħafna drabi li tieħu pjaċir, pereżempju matul il-ġimgħa imorru laqgħat ta' talb, imorru fi prayer meetings, imorru f'laqgħat oħra li fihom ikomplu jissaħħu fir-relazzjoni tagħhom ma' Ġesu bit-talb u bil-formazzjoni. Kemm grazza kbira li tara daw it-tip ta' nsara li fehmu li Ġesu dan ir-rapport niżlu verament kif qed jgħidaw San Pawl ma' qudiem miegħu niżlu ruqkom fih. Ħalli tibnu l-ħajja tagħkom fuq. U mbagħad għalhekk għax aħna meta jkollna din il-ħajja ta' Ġesu għandna wkoll il-qawwa biex ngħixu tajjeb il-ħajja tagħna x'kif tafu intkom. Aħna l-ħajja tagħna fiha s-sabiħ, nitħu niċċajtaw fiha s-sabiħ. Però fiha wkoll liebes, fiha wkoll id-diffiċli, fiha wkoll iqtih il-qalb, fiha wkoll verament il-momenti li inti tħossok verament ma tax fejn qiegħed. U allura kemm grazza kbira li inti jkollok il-Ġesu fil-ħajja tiegħek, li inti dan Ġesu jkun qed imexxiku kif iħobbjaj Ġesu jiena d-dawl tad-dinja u min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam. Intkom tafu x'xifieri meta jenqata' d-dawl, kemm insibu ruħna ma nafux fejn qegħdin u iktar illum meta kollox jiddependi mid-dawl. Għalhekk hemm grazzja kbira li jiena nħalli Ġesu imexxini fil-ħajja tiegħi li jkunu li jispirani, li jimmotivani il-mod kif nitkellem, il-mod kif naġixxi l-għażliet tiegħi. U għalhekk San Pawl qed jgħinna biex il-laqgħa tagħna ma' Ġesu ma tkunx biss artifiċjali fil-wiċċ xi kultant, imma tkun esperjenza li qed nagħmel kuljum fil-ħajja tiegħi. U għalhekk tifhem li anki hu mbagħad u di jgħidilna x'hu r-relazzjoni tiegħu mal-Alla kif jgħidilha l-missier aħna ħaġa waħda. Ma kienx jgħidha biss din. Illum pereżempju smajna fil-Vanġelu l-Ġesu mar u nġabar u mar jitlob. U din mhux l-ewwel darba li sibniha. Li Ġesu imur isib il-ħinijiet meta jkun mal-Alla missieru, mhux tab xejn kien jgħid li huwa u l-missier ħaġa waħda, imma kien ifittixha din ir-relazzjoni, kien jibniha, kien isaħħaħha sakemm kien anki fostna bħala bniedem. Imbagħad interessanti li Ġesu mhux biss għexa din l-esperjenza, imma anki hu stess urina li din l-esperjenza ta' intimità li nibnu ma' Alla fil-ħajja tagħna u aħna ma' Ġesu. Però mbagħad importanti kif anki indirizzana ħafna Ġesu din ir-relazzjoni nibnuha ma' xulxin bejnietna, fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Kemm importanti li aħna ir-relazzjonijiet ta' bejnietna jkunu mhux biss artifiċjali, imma relazzjonijiet profondi fejn aħna nfittxu is-sosten ta' xulxin, l-għajnuna ta' xulxin, is-sapport ta' xulxin, fejn kontinwament aħna verament nidħlu f'intimità ta' esperjenza sabiħa li aħna mbagħad nistgħu ngawdu ħudu mill-familji tagħna. L-esperjenzi sbieħ li għandna aħna fil-familji tagħna ta' meta tibni din l-intimità ta' mħabba, kemm hija esperjenza sabiħa, kemm hija esperjenza li tidefikak, li tqawwilek qalbek. U għalhekk sabiħ li aħna nidħlu mhux nibqa' artifiċjali għax jiena ħafna nies naf, imma mhux bil-fors kollha għandi din relazzjoni magħhom, imma meta nibni ċertu tip ta' relazzjoni mbagħad anki nintaqgħu biss ara minn hawn, ara kemm ilha ara għaliex inti għandek ma' dik il-persuna relazzjoni iktar intima. U għalhekk kemm sabiħa nagħmluha. Hawnhekk Ġesu llum hekk ħadd gost. Għaliex meta għażel l-apposti għażilhom wieħed wieħed. U f'kull wieħed anki kien hemm ġrajja żgħira ta' meta ltaqa' miegħu, u hawnhekk isemmihom bismijithom fa' Ġesu. Waħda mill-affarijiet li timpressjonak fil-Vanġelu kemm kien jieqaf mal-persuni.
Kien ikollu ħafna nies bħalma għandu llum fil-Vanġelu tal-lum. Imma mbagħad jara il-Bartolomej beda jgħajjad dan jippruvaw waqfuh in-nies imma le Ġesu waqaf sikket in-nies qallhom ħaniltaqa' miegħu dak. Dik il-mara miskina li kienet marida u qalet hekk immislu t-tarf tal-libsa u fil-fatt missitielu miskina t-tarf tal-libsa u fieqed. Imma Ġesu le, Ġesu rid jiltaqa' magħha. U waqaf qallhom min missni, rid jiltaqa' magħha ħalli jqawwilha qalba. Is-Sammaritana pereżempju l-istess, waqaf ikellimha, ħa paċenzja jispjegala, imma tinduna kemm Ġesu hekk mal-persuni kellu xi ħaġa speċjali li meta jkun anki għaddej qalb in-nies, anki għandu xi jagħmel, però jieqaf mal-persuni. U dan hu s-sabiħ li jirdu nagħmlu aħna kuljum. Ħassla tafu dik it-talba sabiħa li ħassra jekk ngħaddi minn fejn xi ħadd bħalsa differenti, b'qalb magħluqa, passi maġġel. Kemm m'għandix tkun hekk il-ħajja tagħna. Kemm hu sabiħ li aħna nagħtu każ iktar ta' xulxin u nibnu rapporti sbieħ bejnietna. Ejjew inħallu lil Ġesu jispirana b'din l-esperjenza sabiħa tal-imħabba li ġabalnaw ta' San Pawl li fehma u offrijinna, però San Pawl poġġina mal-ewwel f'Ġesu għax hu il-qofol tagħna u kif qalu stess wara u se jeħlisna minn affarijiet li ħafna drabi huma tad-dinja li ħafna drabi jfixkluna. Aħna jekk nibqgħu puntati fuq Ġesu, jekk inniżlu għeruqna fih, mbagħad ikollna s-saħħa u l-forza li l-ħajja tagħna tkun esperjenza sabiħa. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Biex jieraq li nitolbu l-ewwel nett tal-ħutna l-Marokkini li qegħdin ibagħtu bħalissa minħabba il-terremot li kellhom f'pajjiżhom, ħalli intmu li jtieqaf magħhom, tagħtihom li ħafna persuni bħalma qed isir jidħlu għalihom, jgħinuhom, jagħtuhom li għandhom bżonn, ħalli dawn ibagħtu mill-inqas din it-traċedja li kellhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li wednihom it-talba tagħna. Nitolbuk mulej li tħarishom, tberikhom u tagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal kull minn dal-għodu għammu ġuħ, batut, inkwitat, biex int mulej tieqaf magħhom u tagħtihom li jpoġġu l-fiduċja tagħhom fik u jsibu fik il-forza tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal kull wieħed waħda minna. Għatina l-grazzja li verament il-niżlu l-eruq tagħna fik. Nimpoġġu l-ħajja tagħna kollha fik, ninfittxuk fir-relazzjoni tagħna, ħalli verament fuqek nibnu l-ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżis mejtin tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Sabiħek li verament anke nitolbu l-Madonna li tieħu ħsiebna u tħarisna matul din il-ġurnata. Illum ukoll fil-Knisja qed infakru il-grazzja tal-isem ta' Marija, din li kif tafu tant induru leha biex tieqaf magħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sijam tal-mewt tagħna.
Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bnin offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'din il-qudiesa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien ngħidulek grazzi permezz ta' ibnek Ġesu. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fida ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajna ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għanna fostna fuq l-artal huwa Ġesu li bent Alla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqaddsa. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u li mamdin kollha. Ftakar mulej fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kodi tolbuk, għata lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqaddsa Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Iju npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla l-Missier li jħobbna u li jixtieqilna l-ġid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u leħni nagħtihek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-biġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek is-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-bissier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Somni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li ben Alla li qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenina aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistaqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla. Waħfirli, Sinjur Alla, nitolbu. Mulej inti tmalinna l-kol u tajjixna bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamil li bis-saħħa ta' rigali kbar mogħtija lilna minn ibnek il-Ażiż, aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Issa li wasanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Monsinjur Charles Cordina, infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' ħabib.
Grazzi tal-naqtu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tal-btana ħlesina u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna lik isma' tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna ħlisna min-nar tal-inferno. U l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, palma nafru lil-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Gloria Amen. al-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima, uri li inti jomna, għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek do fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna palma nafru lil-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria Amen. al-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik isma talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna ħlisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna ta' xew. Issirna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek do fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek
mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria Amen. al-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina, urrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nobitna, eħlisna minna tal-infen, kull ġenna l-erbeħ kolla, specialment l-aktar dawk li jeħtieġu l-ħdina tijek. Il-raba misteru ta' tbatija, meta sidna Ġesu ġimmobbi blawda tas-salib. Missiena li jinti fis-smewit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semej do fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dubietna, palma nafru l-menu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina ikun bniedem bħalna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infen, kull ġenna l-erweħ kolla, specialment l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tijek. Il-ħames misteru ta' tbatija, meta sidna Ġesu salbuh fuq salib u wara 3 sigħat ta' agorija fuq u miet.
Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej u fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna, bħalma nafru lil-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denja Slim amen. għalik Marija bli-grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim għalik amen. Marija bli-grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bli-grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bli-grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim għalik amen. Marija bli-grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bli-grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bli-grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bli-grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bli-grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim għalik amen. Marija bli-grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Gloria amen. al-Missier, l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tabatana. Slim għalik li kienajdu li xaħna turufnatu li tefa. Dilek nitnedu aħna nibku nofu f'dar al-wit ta' dmuħ. Ija mela avukatatana daw għalina u krajnijiet tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament, il-ġesu frott-tibirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u verġ Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, palma nafru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull Slim denja għalik amen. Marija bli-grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Gloria amen. al-Missier, l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatijom għamulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eter l-Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba.
اطلب علينا li tistoq l-imħabba, اطلب علينا tal-aġeb, اطلب علينا tal-parir tajjeb, اطلب علينا ta' min ħalaqna, اطلب علينا ta' min salvana. اطلب علينا Xebba kollok aqal, اطلب علينا xebba li tisħoq kull qima, اطلب علينا xebba li tisħoq kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħnina, اطلب علينا xebba dejjem marbuta malla, اطلب علينا mera tal-qdusija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب bidu علينا tal-ferħ tagħna, اطلب علينا amara tal-Ispiritu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tiba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri ta' Lavorju, اطلب علينا dar ta' Deb, اطلب علينا arka tar-rab tal-ġdida, اطلب علينا bib tas-sema, اطلب علينا kewba ta' filgħodu, اطلب علينا saħħa tal-borda, اطلب علينا kien tal-mitimbin, اطلب علينا farax tal-immigranti, اطلب علينا farax tal-ibniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnista minn l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-Rosarju mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi. اطلب علينا ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. اغفرنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. هن علينا Itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jissaqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilina għaddejja tijek, mulej Alla nitolbuk, dingawdu dejjem is-saħħa fil-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajluna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżan Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu tqawjem għal-rigal tal-adult. Imqazza dejjem verġni. Mqaddes San Ġusepp, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Ta' qalb safi, اطلب San علينا Sebastian, اطلب Sant علينا Rocco, اطلب علينا San Paul Bissina, اطلب San علينا Publiu, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beato Lazio Falzon, اطلب علينا Beata Deodata Pisani, اطلب علينا intkom għaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لله علينا. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbir Alla Marija Santissima, imbierek għal-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbierek San Giuseppe Parus Kassismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.